Il-Pulizija qed tinvestiga l-każ li fih Liza Mary Zara ta' 15-il sena tilfet ħajjitha fl-irdum ta' Haddingli. Dwar dan il-każ il-Pulizija mhu qed teskludi xejn. F'dan l-inċident traġiku Zara kienet fil-kumpanija ta' Erin Tanti li għandu 23 sena u qiegħed jingħata l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei wara li sofra xi ġrieħi fl-istess każ. Il-fatt li ġiet innutata l-preżenza tal-Pulizija fl-isptar bis-swit fejn qed jinżamm Tanti u l-fatt li l-funeral taż-żagħżugħa li kellu jsir is-sibt ġie postpost jiġdu li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadha mhijiex magħluqa. Fil-fatt il-funeral ġie postpost fuq ordni tal-qorti sabiex tilħaq tintemm l-investigazzjoni. Dan wara li l-ġisem tagħha għadu ma ġiex rilaxxat wara l-awtopsja li saret nhar il-ġimgħa. Mhuwiex esklus li l-Pulizija tieħu passi kontra Tanti li kien qallim ta' Zara. Fi stqarrija l-familja ta' tfajla kienet qalet li Liza Mary kienet tfajla ta' 15-il sena u vulnerabbli u Tanti ta' 23 sena kien l-allim tagħha bir-responsabiltajiet li dan ir-rwol iġib miegħu.